Carmelo Abela, il-Ministru f'Kastilja, m'għandu l-ebda intenzjoni li jirreżenja u qed jinsisti li f'għajnejn in-nies huwa persuna tajba. Dan qalu il-Ministru nnifsu f'intervista li kellu mat-Torġa fejn tul l-istess intervista s-sok tal-attakk fil-konfront tal-Kummissarju tal-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler kif tenna li qed issir fabbrikazzjoni ta' kideb sfaċċat. U qal ukoll li dan l-attakk huwa kkoordinat sew minn nies li suppost qed jirrappreżentaw il-poplu Malti. B'Carmelo Abela ma jwieġeb xejn għal kundanna li kellu fuq il-mod li bih tajjar 7,000 euro mill-fondi pubbliċi biex għamel kampanja partiġjana ta' reklamar. Din l-istqarrija tkompli ma' serja ta' attakki mill-Ministru fl-uffiċċju ta' Robert Abela kif l-aħħar jiem Carmelo Abela ma samx lura li jmur fuq ix-xandir nazzjonali u jattakka l-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler. Imma llum forsi raddaw bħal San Pawl fit-triq ta' Damasku u xek. Fuqtiet, Carmelo Abela tant intilef l-attakki li saħansitra għażel li jattakka l-eks Prim Ministru ta' pajjiżna Edi Fenekadami bil-Partit Laburista ikompli niżel l-isfel fil-kampanja negattiva li qed jaddotta kemm ilu Robert Abela mexxej tal-Labor. Kienet joqgħod jippubblika pajjiżna f'kull dar. Sa issa Carmelo Abela għadu ma raċ lura il-flus li nefaq fil-kampanja ta' reklamar illi jagħmel minn fondi pubbliċi.